Raġel ta' ftit kliem, iżda profond. Din kienet id-deskrizzjoni ta' bosta inkluż tal-Arċisqof Charles Scicluna fl-omelija tiegħu waqt il-qudies li fiha ngħatat l-aħħar tislima lin-notar Dr. Anthony Spiteri de Bono, ir-raġel tal-President Miriam Spiteri de Bono. Fil-Knisja tal-Parroċċa San Pawl nawfragu fil-Belt Valletta li kienet mimlija daqs bajda minn qraba u ħbieb ġiet iċċelebrata l-ħajja ta' Spiteri de Bono li ntemmet fl-omor ta' 78 sena nhar il-ħamis li għadda wara li żviluppaw komplikazzjonijiet mediċi. Fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, l-Arċisqof li mexxa din il-qudies għalhekk dwar in-notar de Bono. U jalla dan il-bniedem ġwejjed li qatt mariet il-limelight ta' ftit kliem, imma meta jiftaħ fommu ta' kliem profond, jiltaqa' mal-erf vera. Anthony fil-professjoni tiegħu u wkoll ikun ta' sapport għal martu jiltaqa' ma' ħafna nies, ma' ħafna Maltin u Għawċi. Il-koll ammirajna il-prudenza, diskrezzjoni ta' Anthony. L-għażla tiegħu mhux tal-limelight imma ta' ħajja tranquilla. Kemm jista' jkun. Dan id-diskors jirrifletti dak ta' diversi persuni li kellimna wara illi ntemmet il-funzjoni biex imbagħad il-funeral kompla b'mod privat. Kull min staqsejna kif ħajibqa' jiftakar lil Spiteri de Bono, il-kol fakru fid-doni illi dan kien ħaddan fil-ħajja sempliċi illi hu dejjem għażel li jgħix. Bħala persuna ta' integrità, persuna li dejjem kien hemm anke l-familja. Jiġifieri bla dubju ta' xejn huma żewġ valuri li huma tant importanti, valuri etiċi, valuri ta' importanza kbira. M'għandix ngħid li nirreferu biss wkoll għall-umiltà tiegħu dik id-daqqa ma lest dejjem ukoll biex jagħti servizzu jgħin il-dak li jkun. U dal-aħħar kienet diġà nominata il-President għall-President u għatlu għaw mela dek xorta terġa' it-traqat int għalli sa dal-waqt jgħalqu li jisfel. Ekkonu niċċajtaw kien raġel sew ħafna. Dejjem nafu bħala bniedem intelligentissimu, bniedem ta' ftit kliem, però il-ftit kliem illi jgħid ikun fih ħafna siju ma kienx jiparla fil-vojt, ma kienx bniedem li jaqbad u jgħid ħafna diskors li ma jfisser xejn. Il-kliem tiegħu dejjem kien ftit u mirqum. Jiena meta kelli bżonn nibda mmur nipprattika x'imkien, jiena sibt il-bieb u d-dar sija tan-notar Miriam Spiteri de Bono llum l-eċċellenza tagħha kif ukoll ta' Tony Spiteri de Bono. Jiena nista' ngħid kienet it-tieni dar tiegħi. Ma kienx ħobb l-spotlight u ġuri dejjem jgħodha xejn pass lura. Ma tant qiegħda nies u tant huwa umli u maħbub minn kulħadd. Lil Tony għax jekk isejħlu Tony nafu bħala bniedem kwiet. Tintaqa' miegħu ġlaqas tisimgħu jitkellem. U kien bniedem dejjem għaddej jgħin il-mara fix-xogħol tagħha bħala notar u kien qalbu tajba mmens.